Ftit momenti wara tmiem l-ewwel logħba ta' ħbiberija li Inter kellna kontra Lugano 2-2 l-Inter mbagħad rebħu 4-3 wara loti tal-penalties ejja l-inqas irbaħt logħba bil-penalties jiġifieri not all is bad ħanejdu hekk fuq dak l-aspett. Insomma, ħanajdu hekk kienet logħba fejn rridu nżommu frasna li kellna diversi players li kienu jew huma riservi jew huma primavera jew inkella huma players li dalwaqt ser idabru rashom, jiġifieri ħanajdu hekk kienet logħba fejn il-logħba tipika tal-ewwel logħba ta' ħbiberja tal-istaġun. Biss tajjeb ninnota illi l-ewwel fiż-żewġ gols naħseb illi ħadd m'għandu tort minn tagħna. Barra minn hekk li nixtieq ngħid huwa li ħadd pjaċir li rajt reazzjoni. Iżda fuq kollox naħseb li din il-logħba ġatat konklużjoni illi Federico Di Marco il-żagħżugħ skwola Inter illi mar f'diversi clubs b'self magħruf ukoll bħala Guido Di Marco ovvjament inħoss li dan anki illum ta' biċċar illi għandu jingħata ċans mal-Inter għaliex huwa plejer li nemmen li jista' jaqdina minn dak li rajt illum u minn dak li lna naraw fil-wirjiet tiegħu mal-Parma, mal-Verona, fid-dawl ta' dis-sitwazzjoni. Jekk xejn kull ma se nsemmu eżempju wieħed il-fatt li l-logħba ta' Guido tista' tgħinna meta tqis li aħna qed nilagħbu 3-5-2 apparti li set pieces illum ma żbaljax wieħed. Jiġifieri jiena nħoss illi Di Marco huwa plejer illi għandu jingħata ċans din is-sena u għandu jibqa' fir-roża nero azzurra mingħajr ifs when buts u wkoll ninsew l-Alex Tellesijiet aħna l-plejer li għandna bżonnu fuq il-lemin b'Di Marco u b'Perisic naħseb illi qegħdin moqdijin fuq ix-xelluk anqas fil-ferma u tiegħi. Plejer li qed jissemmu li qed naraw ukoll diġà xi kummenti minn għand Gabe Satriano. Llum iva kellu logħba tajba mill-gowl sabiħ ukoll biss ismani ejja nżommu nqasaqajna malat fuq dan il-plejer li fil-ferma tiegħi jekk jista' jinżamm bħala l-ħames attakkant jew inkella nteħsen oħra mal-Primavera jew inselfu. Ma naħsibx li jekk it-tim se jibqa' Lukaku, hopefully Lautaro, Sanchez u ir-raba attakkant jibqa' jew ma jibqax Pinamonti, ma naħsibx li hemm spazju għal Satriano kemm illum wera li huwa plejer tajjeb li jista' wkoll ngħidu li fil-futur jista' jaqdina biżgur li għandu bżonn l-esperjenza, ma nistax nimmaġina li ftim illi skont uħut minnkom se jkun qed jiġġieled għal-lig, skont min bħali żgur li ħankunu qed niġġieldu l-post fiċ-Champions League. Naħseb li għadu naqak min il-Satriano u plassak irridu naraw iżjed mhux għax għamel logħba tajba mal-Lugano ħanaqbdu ngħidulu ġewwa. Jiena nħoss li plejer bħal dan huwa tajjeb jinterentu potenzjal imma li hemm bżonn ukoll illi nieħdu naqra ħsieb u ntuh iċ-ċans ikompli jikber u jiżviluppa. Mill-bqija x'nistgħu ngħidu kellu logħba tajba wkoll D'Ambrosio li oġobni ħafna kif lab illum fil-fatt ukoll skurja il-gowl ta' 2-1 jekk minn istejjer żbaljat ma insomma. Logħba tipika dan iż-żminijiet l-ewwel logħba tal-pre-season. Issa il-logħba li jmiss tal-Inter se tkun suppost kontra l-Arsenal ġewwa l-Amerika il-ħadż bih it-tnejn f'nofs il-lejl, jiġifieri issa mbagħad naraw naqra minn hemmhekk x'ser jiġri jekk missejrin jew l-Amerika x'illum milli stajt nifhem jista' jkun li dal-varjant ser iżomm l-Inter fl-Italja, ma issa fuq hekk
naraw. Mill-bqija għalissa jinsa naqafaw minna u ftit iħor kol se jkollkom aġġornament fuq il-ewwel ġurnata tal-World Match Play fej jidħol id-darts għada wara l-Grand Prix tal-Gran Brittanja nidħlu b'live video ieħor fejn hemmhekk se nkun nagħti reazzjonijiet tiegħi fuq il-Grand Prix tal-Gran Brittanja. Mill-bqija bħalma dejjem ngħidilkom komplu segwu din il-paġna, komplu segwu l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn il-live reactions li qed intella live bħalissa ftit wara jitilgħu ukoll fuq YouTube. Mill-bqija nawguralkom il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.